Il-ħadd wara nofsinhar Net News kellu l-opportunità li jżur wirja ta' arti bl-isem ta' Normal Deviants li tittella fl-isla mill-artisti Nancy Abela u Mark Xkembri. Wirja ta' arti ta' pitturi mlebħa minn esperjenzi tal-ħajja tal-artist u episodji li għaddejna minnhom fi żmien il-pandemija fejn l-artisti tkellmu magħna dwar dak li ispirhom biex għamlu dawn il-pitturi. Jiena l-ħarsa tiegħi dejjem introspettiva li l-ġewwieni u pratikament jispirani jiena dak li nkun għaddejja minnu u kif il-moħħ ikun qiegħed jipproċessa l-emozzjonijiet li jitqanqlu mill dak li jiġri fil-ħajja tiegħi u anka li jiena nara bħalissa klijenti tiegħi sirt trauma coach jiena u ċertu workings tal-moħħ u tal-qalb tal-persuni li nagħmilha magħhom. Nancy Abela qalet magħna kif dis-sena fil-pittura tagħha hemm anki l-poeżija. L-esibizzjoni l-oħra li kont għamilt kont użajt acrylics biss, darba użajt ħafna anka collage u anka affarijiet oħra. Id-darba l-oħra pereżempju kont ktibt poeżiji tiegħi oriġinali u esibejthom ħdejn il-pitturi, darba ktibthom fuq il-pitturi. Ġifieri użajt imma mainly acrylics u anka naqra collage mhux ħażin. Mark Xkembri kellimna dwar il-proċess li wettaq biex jibda jagħmel il-pitturi. Jien li nista' ngħidlek li kont inħobb nidħol passiġġata hekk, stadarjali pereżempju, u niġbed lura minn Merchant Street. U kont ninnota il-baskers kultant law u lem fl-istess ħin imbagħad għandek in-nies għaddejjin mit-toroq. Fi żmien il-pandemija kulħadd jidher imdejjaq b'dak it-toqol ta' ħafna restrictions li kulħadd irid jobdihom. U kollox ma kollox rajta xi ħaġa issa tistona għandek il-mużika pereżempju tal-basker l-street artist li fiha nfisha ma tistax tgħidilha mod ieħor ħlief sabiħa. Imma mbagħad miflok qiegħed fuq il-palku kulħadd japplawdih, kulħadd għaddej aljenat, imdejjaq nerġa' ngħid ħabba l-pandemija u rrid noħroġha permezz tal-pittura. U qal magħna kif permezz tal-pittura dejjem b'xi mod jew ieħor jirnexxielu joħroġ l-identità tiegħu. Dak kollu li nagħmel jien sa jgħidilhom lin-nies isma' dan hu Mark. Bliju issa bħalissa f'dan il-moment. Għada jaf ikun Mark differenti, jien hekk magħmul. Il-wirja għandha għaddejja sal-ewwel ta' Diċembru qed tittella fl-Art by the Seaside fl-Isla.